Il-ħidma tal-Kunsil Lokali ta' Zurri hija waħda li toffri diversi sfidi. Mhux biss xil il-Kunsil Lokali jrid jindirizza tiġijiet ta' lokalim mdaqqas iżda wkoll li il-post iżuruh diversi barranin, partikolarment minħabba wiet iż-Zurri. Din hija ħaġa li toffri sfida l-infrastruttura tal-lokalità u l-Kunsil Lokali ta' Zurri ma qatx lura Dan b'numru ta' proġetti li bi l-ħamis fil t-werew li lill-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef. Fos dawna jemmis xol ta' tizbih fuq erba ġonna, fostom ġinin il-ġibjun u ġinin il-bebux. il, il konsil wetta xol ta' tizbih fuq il-mitħna ta' xarolla, kif kol sar xol fuq numru ta' toro. Kif rajna fl-imkien, zorna diversi proġetti, proġetti li għab għaw kemm l-infrastruttura tal-lokal, kifu kol anka postijiet ta' rekreazzjoni, kemm fondi tal-Konsil, kifu kol fondi Ewropej. L-aspet soċjali u koli l-importanza meħtieġa dana xil kunsir lokali jemmen l tan- tannis u ma mifruxa u xejn mandu jkun ignorat. Għalek fetħet id-dar mattija preti li għandalan li tejn l-familju nis vulnerabli fil-lokalita ta' Dan il-mikallef sostna li l-ħidma li saret fil-zzurri għandat wassal biex l-elektorat jikonferma t laburista. Ġejna u biex nappellaw sabiex għaldar boħra izri raqjatu votta fiduċja fil-kandidati kolla laboristi għanna kandidati ta' esperienza għanna kandidati u koll ġodda l-elezzjonijiet ta' 11 april sabiex il-Zurri i komplimiex il-qoddim. Fil-lokalità ta' Zurri sem il-Partit Laburista se kontestaw seba kandidati.